Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Ġie mniedi l-pjan ta' azzjoni tal-Kunsill Malti għall-Arti għas-sena 2024 b'numru ta' skemi b'finanzjament li laħaq il-5 miljun euro għal artisti diversi f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li b'kollox hemm total ta' 27 skema differenti ta' finanzjament li jinkludu 3 faxex ġodda, l-iskema ta' appoġġ għall-apprentistat, il-programm reġjonali ta' kooperazzjoni kulturali u l-iskema ta' appoġġ għall-film u televiżjoni. Intqal li l-2024 se tkun ukoll eċitanti għall-internazzjonalizzazzjoni li se tinkwadra fiha l-parteċipazzjoni estiża ta' Malta fil-Bijennale ta' Venezja, Paviljun Nazzjonali u I Will Follow the Ship fost avvenimenti oħrajn, inkluż il-ftuħ tas-sejħa biex Malta jkollha paviljun fil-London Design Biennale 2025. Lokalment is-serjet inizjattivi, webinars u sessjonijiet ta' informazzjoni se jkomplu wkoll biż-żieda ta' Kunsill Kafè, kunċett ġdid rilassanti blan li jippromuovi id-dialogu u d-diskussjoni. Il-Kunsill joffri ħafna avvenimenti fejn jista' jiltaqa' mas-settur kulturali u kreattiv fosthom għandna l-ACM Labs. Għanna l-webinars, għanna info sessions u koll. Imma ħassejna li għanna bżon noħolqu dan il-kunċett pjuttost informali fejn in-nies tas-settur ikunu jistgħu jiltaqgħu, jiddialogaw, jgħidulna l-idejat tagħhom u jkunu jistgħu jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom magħna biex naraw kif nistgħu ntejbu is-settur speċjalment minħabba li huma l-pols tas-settur tagħna. Sa dan it-tant One News tkellem ma' wieħed mill-artisti li ilu jibbenefika mill-iskemi tal-Kunsill għal diversi snin. Karl Fiorini, kompożitur li organizza festivals varji f'pajjiżna, tenna kemm huwa importanti li l-artist jibqa' jiġi rikonoxxut u biskemi bħal dawn il-ħolma ta' kull artist tista' ssir realtà. Ma tantx li ġejt noqgħod lura Malta wara 20 sena fi Franza u l-Ingilterra u kuntent ħafna li nara li hawn daqshekk inċentiv fis-settur kulturali iktar milli meta kont ħallejtu jiena ftit ta' snin ilu. Benefikajt diversi drabi matul is-snin. L-ewwel darba kienet fuq proġett ta' reġistrazzjoni ta' CD ta' mużika tiegħi għal kunċerti għal violin kont irrekordjajtu fl-2012 il-Polonja u mbagħad fl-2019 recording ta' CD ieħor ta' mużika da kamera. Albert Marshall, iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti min-naħa tiegħu għamel referenza l-impenn kontinwu tal-Kunsill għall promozzjoni tal-innovazzjoni fost is-setturi kulturali u kreattivi ta' Malta. Marianne Kawki, direttura għall-fondi u l-istrateġija, nnutat li l-isforzi kontinwi tal-Kunsill Malti għall-Arti irriżultaw f'pajsaġġ aktar matur bil-Kunsill din is-sena iġeddet l-impenn tiegħu biex ikompli jrawwem u jespandi dan il-pajsaġġ biex jiżgura li aktar nies jibbenefikaw kemm direttament kif ukoll indirettament. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u qal li din is-sena se tkun sena ta' investimenti, inizjattivi u programmi li kollha kemm huma mmirati biex iwettqu l-politika kultura nazzjonali. Kull min jixtieq aktar tarif jista' jżur il-website www.artscouncil.mt jew iċempel fuq in-numri 2334 7201 jew 02.